L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajija. Dan jgħid il-mulej dwar il-midluk tiegħu, dwar Ċiru. Lilu qbatt min idu l-lemenija biex inrażżan il-ġnus qudiemu u nħoll il-ħażiem ta' ġenbejn is-slaten. Niftaħ il-bibien qudiemu u ebda bib ma jibqa' magħluq. Minħabba Ġakob il-qaddej tiegħi u Iżrael il-maħtur tiegħi jien sejjaħtlek bismek. Tajtek isem ta' ġieħ għad li lanqas tafni. Jien il-mulej, m'hemmx ieħor ħliefi, m'hemmx Alla ieħor għajri. Jien ħażżimtek għad li lanqas tafni, biex imnejn titla' x-xemx sa fejn tinżel, il-bnedmin jarfu li m'hemm ħadd ħliefi. Jien l-mulej, m'hemmx ieħor ħliefi. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Għatu lil-mulej sebħ u qawwa. Għannu lil-mulej għanja ġdida. Għannu lil-mulej fl-art kollha. X'għandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha l-leġubijiet tiegħu. Għatu lil-mulej sebħ u qawwa. Għax kbir il-mulej ta' min ifaħru ħafna, tal-biża' aktar mill-allat kollha, għax kollha fruha l-allat tal-popli, Jaħwe hu li għamel is-smewwiet. Għatu lil-mulej sebħ u qawwa. Għatu lil-mulej familji tal-popli, għatu lil-mulej sebħ u qawwa. Għatu lil-mulej is-sebħ ta' ismu. Ġibulu l-offerti u eħtlu fil-btieħed tat-tempju tiegħu. Għatu lil-mulej sebħ u qawwa. Inxteħtu qudiem il-mulej b'tiżjin qaddis, tredu quddiemu nies kollha tal-art. Ejdu fost il-ġnus il-mulej isħaltan u li jġudika l-popli bis-sewwa. Għatu lil-mulej sebħ u qawwa. It-tieni qari. Bidu tal-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Pawlu u Silvanu u Timotju lill-Knisja ta' Tessalonika falla l-missier u l-mulej Ġesu Kristu. Grazzja lilkom u slim. Aħna kull ħin niżżu ħajr lill-Alla minħabba fikom il-koll u niftakru fikom dejjem meta nitolbu. Niftakru fil-ħidma li ġejja mill-fidi tagħkom u fit-taħbit li ħireġ minn imħabbitkom. Niftakru fil-qawwa tat-tama tagħkom f'Sidna Ġesu Kristu quddiem Alla missierna. Aħna nafu, ħuti, li Alla jħobbkom u għażilkom. Għax l-Evanġelju tagħna lilkom ma kienx biss bil-kliem, imma wkoll bil-qawwa, bl-Ispirtu Santu u persważjoni sħiħa. Il-kelma tal-mulej. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. U dak iż-żmien il-Fariżej marru bdew jiftemu bejniethom biex jaraw kif jonżbuh f'xi kelma. U batulu id-dixxipli tagħhom ma' xi Erodjani u qalulu: Mallem, aħna nafu li inti raġel tħobb is-sewwa u li t-triq ta' Alla tallima kif tassewwi bla ma tħabber rasek minn ħadd għax int lejn wiċċ ħadd ma tħares. Ejdilna ħaġa mela. Int x'idillek? Sewwa jew le li wieħed iħallas it-taxxa lil Ċesari? Imma Ġesu għaraf il-ħażen ta' moħħhom u qalilhom: għaliex tridu ġarbuni jew ċuħ boħra? Urini l-munita tat-taxxa. U reħu dinar. U Ġesu staqsihom: ta' min hu dan il-wiċċ u din il-kidba? Qalulu: ta' Ċesari. Imbagħad qalilhom: mela għatu lil Ċesari dak li hu ta' Ċesari u lil Alla dak li hu ta' Alla.
Il-kelma tal-mulej.